26 ta' Diċembru, San Stefnu, diaknu u l-ewwel martri, għex fl-ewwel seklu. Kull ma nafu dwar San Stefnu nafuh mis-6 u s-7 kapitli tal-Atti tal-Apostli. San Stefnu kien ludi, iżda ta' kultura Griega. Ismu bil-Grek ifisser kuruna. Sar dixxiplu ta' Ġesu wara l-Asċenzjoni u intażel biex ikun wieħed mis-7 djakni. Il-kelma djakni ġejja mill-Grek diakonja li tfisser servizz. In-numru tal-insara kien qed joktor. Dawk li kienu ta' kultura Griega Ħelenin bdew igergru li n-nisa Romol tagħhom ma kinux jieħdu ħsiebhom bħalma kienu jieħdu ħsieb ir-Romol tal-Lut. L-Apostli ma setgħux iħallu l-kelma ta' Alla biex jaqdu fl-unwejjed, għalhekk talbu l-komunità biex jażlu 7 irġiel prudenti u twajbin biex jagħmlu dan ix-xogħol. L-ewwel li jażlu kien San Stefnu, żagħżugħ mimli bl-ispirtu u bil-erf. Kellu inizjattiva straordinarja, għamel bosta eġubijiet u kien jitkellem b'erf u b'enerġija hekk qawwija li ħadd ma kien jista' jirreżistih. Il-Lut xelu kontrih u billi ma setgħux ilaħqu mal-erf tiegħu xlewh quddiem is-Sinedriju li kien qed jinsulta l-liġi ta' Alla u ta' Mosè. Huma kaxkruh barra mill-belt u ħaġruh. Hekk sar l-ewwel wieħed li ta' ħajtu għall-fidi tiegħu f'Ġesu. Meta kien quddiem din il-ġemgħa ta' nies mimlija illa għalih biex joqtluh, wera kuraġġ kbir li ma bħalu meta għamel kif għamel qablu Ġesu, talab għall-edewwa tiegħu. Fost dawk li kienu preżenti kien hemm Sawlu, dak li mbagħad sar l-Apostlu tal-Ġnus. Kien l-ewwel u l-akbar frotta tad-demm li xerret San Stefnu fil-martirju tiegħu. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi ta' San Fulgenzju Isqof ta' Ruspe bit-titlu L-Armi tal-Imħabba. Il-bieraħ iċċelebrajna t-twelid temporali tas-Sultan Etern tagħna. Illum qegħdin niċċelebraw id-dbatija u l-mewt rebbieħa tas-suldat tiegħu. Il-bieraħ is-Sultan tagħna libes il-ġisem ta' bniedem bħal blibsa rjali, ħareġ minn ġu fil-verġni qisu mill-palazz tiegħu u oġbu jiġi u jżur id-dinja. Illum is-soldat tiegħu ħareġ mit-tinda tal-ġisem u telaq rebbieħ lejn is-sema. Stefnu, biex tkun tistħoqlu l-kuruna li tfisser ismu, kellu l-imħabba bħala l-arma tiegħu. Bija ħareġ rebbieħ kullimkien. Bl-imħabba ta' Alla ma ċediex quddiem il-qilla tal-Lut. Bl-imħabba ta' Ajru talab għal min kien iħaġġru. Bl-imħabba qatt iħaqqaq ma' min kien fl-iżbal biex dawn jerġgħu lura għas-sewwa. Bl-imħabba talab għal min ħaġġru biex ma jiġix ikkastigat. Bil-għajnuna u l-qawwa tal-imħabba rebaħ lil Sawl, Qalil u Aħrax, hekk li fis-sema stħaqlu jaqsam filena ma' dak li kien ippersegutah fuq l-art. L-istess imħabba qaddisa u sħiħa xtaqet tikseb bit-talb lil dawk li ma setgħetx tiksibhom għal Alla bit-twissijiet. Għalhekk ħuti, la darba Kristu tagħna l-imħabba bħala is-sellun li bih kull nistari jista' jitla fis-sema, fitxu li jkollkom l-imħabba safja u qawwija u ruha lil xulxin bejnietkom u permezz tagħha imxu u tilgħu il fuq. San Stefnu ħaddan il-mewt li ġiet għalih fl-aħjar ta' ħajtu, b'kuraġġ mill-akbar, b'tama l-aktar qawwija li kien ser jingħaqad ma' Ġesu fil-ġenna u bl-imħabba li ma bħala lejn kulħadd, ukoll lejn dawk li kienu qed joqtluh. Tgħid aħna kapaċi naslu li nagħmlu bħalu meta xi ħadd joffendina bil-kbir? Iva, naslu jekk inkunu nħobbu lil Ġesu bħalma kien iħobbu hu. Talba mill-liturġija tas-Sijat. Aħna u nagħtu ġieħ lil San Stefnu fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema għatina l-grazzja mulej li nsiru nixbħuh
u nitalmu nħobbu wkoll l-ledewwa kif talab hu għal min ħaqru. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen.